Il-ġurnata xejn sabiħa tal-ħadd kienet ta' detriment għal diversi organizzaturi li bla waqfin għal dawn l-aħħar ġimgħat ħadmu biex tittella 8 edizzjoni tal-attività Ġenna ta' Ġonna. Minkejja li tħassru xi wħud mill-attivitajiet li kienu ppjanati, id-determinazzjoni tal-organizzaturi waslet biex il-maġġoranza tal-attivitajiet saru. NetNews kellem mal-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Furjana, James Aronellu, li tul dawn l-aħħar ġimgħat ħadem bla waqfin biex jagħti l-aħjar lill-lokalità tiegħu lir-residenti u dawk li jiffrekwentawha f'dan il-jum u qalilna dwar l-attivitajiet li saru fil-jum tal-ħadd. Sfortunatament, għalkemm illum il-ġurnata kienet mimlija mal-temp, l-attivitajiet ta' ġewwa xorta waħda saru fost l-oħrajn. Għandna l-pitturi li għandna hawnhekk fil-Knisja ta' Sarrieta ta' Mattija Preti huma dejjem eżebiti u llum iktar u iktar nies ikonkorrew biex jaraw dawn il-pitturi minħabba l-attività Ġenna ta' Ġonna. Għandna wkoll l-attivitajiet tal-għaqdiet tal-lokal ukoll baqgħu għaddejjin fosthom il-pranzu mill-Knisja Arċipresbiterjana ta' San Publiu, mis-Senior Citizens kien hemm tentattiv biex joħorġu it-tajru t-tajr innexxa sa ċertu punt iżda mbagħad minħabba l-maltemp kellhom jerġgħu niżlu kollox, kien hemm ukoll iċ-ċinemografija miftuħa. Għal dan il-jum speċjali għal Furjana, il-ġonna mill-isbaħ li jdawru din il-lokalità kienu kollha ħdura u mdawrin b'kuluri mill-isbaħ u bla dubju dan jixed għal l-attività tal-ħadd issemmiet Ġenna ta' Ġonna. Attività li kellha l-iskop li turi sbuħija tagħha lil diversi nies li ta' kuljum jiffrekwentaw il-lokalità iżda ftit japprezzaw dak kollu li toffri l-Furjana minn ġonna, siti storiċi u saħansitra storja li tagħmel il-Furjana lokalità unika. Fost l-attivitajiet fil-ġnien tal-Argotti sar reenactment ta' wara l-assedju li permezz hekk komplew jikkreaw minn ġdid l-istorja tal-lokalità. Ġenna ta' Ġonna saret wara li ġimgħa ilu kienet saret inizjattiva minn diversi persuni biex ġiet imnatfa l-lokalità tal-Furjana. Lan ta' din l-attività kienet biex jinżamm ambjent isbaħ residenti Furjaniżi impjegati fil-lokalità u t-turisti li jżuruha. Dan sar bħala parti mit-tħejjijiet għall-attività ta' Ġenna ta' Ġonna.